tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U disa nofru għall-irwieħ ta' Tonina u Karmelo Paċ. U tewna fuħtijietna biex jitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw daw il-misteri għad-disa. Int li kont mibgħut biex tfejjaq lill-bnedmin ta' qalbhom niedma mulej ħniena. Int li ġejt biex issejjaħ lill-midinbina l-indiema Kristu ħniena. Int li qiegħed fil-lemin tal-Missier biex tidħol għalina mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dunubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla l-providenza tiegħek tqassam kollox bordni li qatt ma jinkiser fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex biet minna kull ħsara u tagħtina kull mawta fejda għalina bibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma ta' Alla mhijiex marbuta, jekk aħna mitna miegħu qatt ngħixu miegħu wkoll. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju, Aziz, ftakar Ġesu Kristu li qam mill-imwiet li hu min-nisel ta' David skont l-Evanġelju li ħabbat jien. Għalih qiegħed imbagħti sal-irbit tal-Tajjen bħalli kieku għamilt xi delitt. Imma l-kelma ta' Alla mhijiex marbuta, għalhekk kollox nieħu bis-sabar għall-imħabba ta' dak li Alla għażel biex huma wkoll jiksbu s-salvazzjoni li hi l-glorja ta' dejjem fi Kristu Ġesu. Din hi kelma ta' min joqgħod fuqha. Jekk aħna mitna miegħu qatt ngħixu miegħu wkoll. Jekk insofru bis-sabar qatt insaltnu miegħu wkoll. Jekk niġħduh jiġħadna hu wkoll. Jekk noqsu mill-kelma li tajna hu jibqa' jżomm kelmtu, għax hu ma jistax iqarraq bih innifsu. F'dan fakkarhom u biddibhom sewwa quddiem Alla li ma joqogħdux jintilfu fi kwistjonijiet dwar kliem li ma jiswa l xejn, ħlief biex jagħmel il-ħsara lil min jisimgħu. Għamel mill-aħjar biex iġġib ruħek quddiem Alla bħala bniedem li għadda mill-prova, bħala ħaddiem li m'għandux minix jistħi li xandar bir-reqqa il-kelma tal-verità. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lil Alla. Triqatek mulej għarrafni. Triqatek mulej għarrafni. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għaxin talla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem li fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek mulej għarrafni. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jarraf il-patt tiegħu. Triqatek mulej għarrafni. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. M'hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien wieħed mill-kittieba resaq fuq Ġesu staqsih liema wieħed fost il-kmandamenti kollha huwa l-ewwel. Ġesu wieġbu. L-ewwel wieħed huwa dan: Isma' Iżrael, il-mulej Alla tagħna mulej wieħed hu. U int għandek tħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha. U t-tieni hu dan: ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Ma hemmx kmandament ieħor akbar minn dawn.
Allu il-kittib sewa qed tgħid Mgħallem, għandek raġun tgħid li wieħed hemm u m'hemm xi ieħor ħliefu. Iva, li tħobb lilu b'qalbek kollha, b'moħħok kollu u bil-qawwa tiegħek kollha u tħobb lil għajrek bħalek innifsek huwa aqwa minn kull sakrifiċċju tal-ħruq u mis-sakrifiċċji kollha. Ġesu meta ra kemm kien wieġeb bil-għal qallu m'intix il-bogħod mis-saltna talla u ħadd ma kellu l-ħila jistaqsih iżjed. Il-kelma tal-mulej. Ħuti biex nidħlu fis-saltna tas-smewiet, irridu narfu kif Alla iħobbna fibnu u nħobbu kif iħobbna Kristu. Inresqu quddiem il-mulej dawn it-talbit tagħna u nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Għalli mamdin kollha sabiex ixandru lil Kristu l-Evanġelju tiegħu bil-ħajja tagħhom nisranija nitolbu. Għal bnedmin li għalkemm għadhom ma rċivewx it-tħabbira tal-Vanġelu jgħixu l-imħabba tal-proxmu nitolbu. Għal miż-żewġin insara sabiex isaħħu l-għaqda tagħhom permezz tat-talb nitolbu. Għalina sabiex il-fidi tagħna ma taħrabx il-problemi tal-ħajja ta' kuljum u permezz tagħna Alla jwieġeb għall-qrib tal-imsejknien nitolbu. U Alla bil-kmandamenti tiegħek inti ġġedded fina s-sura li tajtna fuq iġbija tiegħek, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u għamel illi bis-sakrifiċċju li jsir innofrulek naqilgħu minn għandek id-don tal-imħabba bi Kristu Sidna. biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla, il-Missier li jista' kollox. Kolna tama fit-tjubitek mulejnes u lejk bl-offerti tagħna u nqegħduhom fuq l-artal imqaddes għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saqqa ta' dal-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħaj lil mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu fil-ħina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet ma' serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija.
Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajr ħobs raddi l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu qal ħudu biex xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dunubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru bil-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u irrodulek ħajr, għax oġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Mario, l-isfijiet il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek Tonina u Carmelo Paċi illi jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja, għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għal ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-kol nitolbuk. Għati li jenna wkoll il-wird tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni imqazzhom Malla Marija ma' żewġha San Giuseppe ma' apposti bil-martri glorjużi tiegħek illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dunubitna bħalma naffru lil min hu ħati għalina. Daħannix fit-tiġrejb iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għad jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja tina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Alla. Dan hu li jneħħi dunubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix, tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Insejjaħlek għax int weġibni jew Alla l-saqbid intek lejja isma' klimi nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispiritu għaddejs tiegħek int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek u għamil aħna nisqarruk u nfaħruk mhux bil-fom u l-kliem biss iżda bl-emil u tassew biex jistgħuna nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Kif naturalment qegħdin tisimgħu l-aħbarijiet, il-knejjes Fawdex u f'Malta se jerġgħu jiftħu fit-13 is-Sibt 13 ta' Ġunju. Naturalment se jkunu bil-siġijiet inqas il-knejjes tagħna skont kemm jippermettu. Fil-Knisja tagħna se jkun hawn madwar 65 siġġu disponibbli u madwar 10 jew 15 siġġu ieħor fil-gallerija jekk inqala l-bżonn. Jekk ma jkunx dan biżżejjed nikkunsidraw ukoll li nistgħu nagħmlu xi quddiesa fil-beraħ fil-ground taċ-ċentru. Naturalment nieħdu konsiderazzjoni il-ħejn tax-xemx. Però mill-esperjenza tagħna jidher li dawn in-numri tas-siġġijiet huma biżżejjed għal quddies kemm ta' matul il-ġimgħa kif ukoll tas-Sibt u tal-Ħadd. Jekk inqala l-bżonn nistgħu nagħmlu qudies iktar skont il-ħtieġa, nippreferu kieku jkollna u din forsi tistgħu twasslu jiena ftehim l-intenzjoni tan-nies għalliema qudiesa jixtiequ jiġu ħalli jkollna idea żgħira ta' kemm nies qed jipparteċipaw. Naturalment nistgħu naħduha wkoll anke fl-ewwel weekend meta niftħu għax bej wieħed ieħor l-udjenza l-assembleja tkun l-istess. Hemm l-obbligu tal-vajżer jew tal-maskla. Naħseb imbagħad kulħadd jista' jiddeċiedi skont l-aħjar li jkollu, is-saċerdot irid jilbisha waqt il-ħin ta' tqarbejn mingħajr ma jitkellem u ħadd ma jitħarrek minn fuq is-siġijiet, is-saċerdot jinżel u jagħti biss l-ostja fuq l-id. Importanti se jkun hawn is-sanitizers fil-Knisja, importanti li min iħoss li ma jiflaħx għal kull tejp ta' diffikultà li jista' jkollu ma jirsaqx fil-komunità la tagħna waqqas barra, naturalment għandu jitlob xi bżonn ta' jnuna għal xi ħadd aħna nistgħu dejjem li ngħinu nieħdu ħsieb xulxejn f'din il-fażi ta' tranzizzjoni sakemm jekk il-bambin irid jgħaddi dan il-mument li nkunu nistgħu nerġgħu għan-normal bħal qabel. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.